Irrid li pajjiżna ikollu politika serja, politika mibnija fuq il-verità u mhux fuq il-gideb. Jiena nixtieq politika serja, nixtieq politika tal-verità, nixtieq politika onesta. U l-Prim Ministru se nerġa' ntih idejja biex jekk irid iva flimkien nistgħu nbidlu l dal-pajjiż. Dikjarazzjoni ċara mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista li saritlu waqt il-programm l-erba' fost il-ġimgħa fuq ix-xandir nazzjonali. Waqt din l-intervista Bernard Grech qal li għall-Prim Ministru il-flus għandhom valur aktar mill-ħajja u fakkar li l-Prim Ministru daħaq bin-nies meta qal il-pandemija irbaħnila. B'kuntrast, il-Partit Nazzjonalista waqqaf kumitat apposta fuq il-pandemija tal-COVID-19. Bernard Grech qal li biex il-Gvern iwettaq partit minn dan il-budget se jkun qed jissellef ammonti kbar ta' flus u allura se jkollna l-akbar deficit fl-istorja ta' pajjiżna. Dwar l-Electrogas, Bernard Grech qal li l-Gvern ta' Robert Abela ma jridx li ssir inkjesta pubblika dwar dan id-deal għaliex il-Prim Ministru jibża li tinkixef il-verità. Bernard Grech qal ukoll li l-elezzjoni li jmiss għandha ssir meta hu l-aħjar għall-pajjiż u mhux meta jkun l-aħjar għall-Gvern ta' Robert Abela. Jiena rrida tiġi meta hija l-aħjar għall-pajjiż mhux meta hija l-aħjar għal Robert Abela jew għall-Gvern tiegħu. Matul l-intervista huwa spjega l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista bbażata fuq 12 il-pilastru fejn l-ambjent għandu jsir mutur ekonomiku. U mill-oppożizzjoni il-Partit Nazzjonalista qed jaħdem mod proattiv sabiex il-ġid fil-pajjiż jibda millum. B'mod proattiv aħna nkunu qegħdin nissuġġerixxu lill-Gvern għaliex aħna rridu li l-ġid fil-pajjiż ma jibdix jinħoloq meta u jekk nitilgħu fil-Gvern imma millum. U allura iva l-Gvern nieħdu pjaċir illi anke jieħu l-idea tagħna għal ġid tal-pajjiż. Għax aħna rridu li dak li nkunu qegħdin nissuġġerixxu jiġi attwat mill-aktar fis possibbli għal ġid ta' pajjiżna. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista huwa kommess illi jkompli jsaħħaħ il-ħajja tan-nies. Aħna issa għandna viżjoni ħankomplu intejbu, viżjoni ħankomplu insaħħu, viżjoni li rridu lilna il-xulxin, il-kull wieħed minna, il-kull min qed isegwina, niġu flimkien, nissaħħu personalment kull wieħed u waħda minna biex imbagħad flimkien u dinja s-sejħa li qed nagħmel lilek anke llejla insaħħu lil dan il-pajjiż. Marija Franca Lanza, Annet News.